Suwiċidju qatt huwa soluzzjoni. Is-suwiċidju jħalli fil-fatt ġerħa illi ħafna mamis u daddies u nies jgħidhom għaliex. Allura aħna wassalna dan il-messaġġ. Tant kien qawwi dan il-messaġġ illi medjament kuljum kellna madwar 5-6 calls li minnhom kważi kollha salvajna ħajja. Ex-tqar il-psikjatra Mark Xwireb meta tkellem ma' Net News rigward l-esperiment illi sar il-ġimgħa li għaddiet mill-esperti tas-saħħa flimkien mal-medja sabiex jitkabbar l-arfin għal prevenzjoni kontra s-suwiċidju. Mark Xwireb sostna li s-sinerġija sabiħa li jinħolqot bejn il-medja u l-esperti tas-saħħa fl-okkażjoni tal-Ġimgħa Nazzjonali għal Prevenzjoni kontra s-Suwiċidju għenet sabiex ir-rata tas-suwiċidji tonqos. Il-psikjatra Xwireb tenna li permezz ta' messaġġ pożittiv kif ukoll bis-servizzi tas-Suicide Helpline u l-Crazy App li joffru aċċess immedjat, ċett anonima u tarif kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż waslu sabiex persuni li għaddejjin minn żmien diffiċli jitkellmu u l-problema tagħhom tiġi indirizzata. Dan l-esperiment li għamilna u ilu għaddej ġimgħa u nirringrazzja l-kontributuri kollha għaddej issa iktar minn ġimgħa biex inkomplu nsalvaw in-nies juri li qed jaħdem. Meta tkellem ma' Net News, Mark Xwireb għalinna li l-IASP flimkien ma' WHO jesiġu li kull pajjiż rikonoxxut minn dawn l-aqdiet, inkluż Malta, għandu jkollhom strateġija għas-saħħa mentali kif ukoll strateġija nazzjonali għal prevenzjoni tas-suwiċidju. Din l-istrateġija tisħaq u again huwa requirement bit-WHO illi aħna jkollna kumitat nazzjonali u dan l-appell tiegħi li jkollna minnu fih urġentement. Kumitat Nazzjonali bl-stakeholders kollha tal-esperti biex aħna nfasslu pjan in the medium and long term għal Malta u għawdex fejn ukoll importanti ikun hemm min kien fil-kriżi. Id-depressjoni mhux ikkurata tibqa' l-kawża ewlenija tas-suwiċidju. Kull 40 sekonda madwar id-dinja persuna jneħħi ruħu bideħ u għal kull suwiċidju li jirnexxi 20 oħra jagħmlu attentat. Tant li s-suwiċidju sar traċedja globali u għalhekk din l-Istrateġija Nazzjonali għal Prevenzjoni tas-Suwiċidju hija bżonjuża sabiex jiġu indirizzati l-isfidi li jaffaċċjaw persuni bi problemi tas-saħħa mentali li ħafna drabi batu fiskiet.